Iffaċċjati minn kriżi ekonomika bla preċedent, minflok għamilna bħalma kienu għamlu amministrazzjonijiet qabilna li għadu lura u ħadu miżuri ta' austerità, aħna ippreżentajna l-aqwa budget fl-istorja ta' pajjiżna. Gvern nazzjonalista affaċċjat minn kriżi internazzjonali ferm iżgħar kien ftaħar li se jagħti lill-pensjonanti iż-żieda tal-għoli tal-ħajja. Aħna quddiem din il-pandemija se nagħtu lill-pensjonanti żieda 3 darbiet dik tal-għoli tal-ħajja. Budget bla ebda taxxa, lanqas ċenteżmu wieħed f'taxxi. Magħna taf fejn qiegħed. U jekk tant ħsibna fil-poplu fis-7 snin ta' ġid li għaddejna minnhom. Kien hemm xi dubju li sejrin nagħmlu anqas fi żmien ta' sfida għall-familji tagħna. Fil-budgets li għaddew tajna u tajna. Imma għadna attenti. U dan il-galbu jfisser li fis-sitwazzjoni preżenti stajna nagħtu anke aktar milli qatt tajna qabel.